Għamilna l-ewwel 4 kapitli ta' Mattew flimkien, ħanerġgħu nduru l-Salmi, tajjeb, u allura nitlobkom issibu Salm 119 minn vers 9 sa 16. Kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja? Billi jżomma skont kelmtek. Qalbi kollha jinfittixtek, tħallinix niġġerra mill-kmandamenti tiegħek. Kelmtek ħbejt f'qalbi sabiex ma nidnibx kontrik. Imbierek intosit, għallimni l-istatuti tiegħek. B'xoftejja qed dwar l-ordinanzi ta' fommok. Jien fraħt fit-triq tat-testimonjanzi tiegħek daqs li kieku fir-rikkezzi kollha. Jien se nimmedita fuq il-preċetti tiegħek u nistma' triqatek. Jien se nitaxxaq fl-istatuti tiegħek jien mhux se ninsa kelmtek. Amen. Missiet asmawiet. Kemm hija għażiża u imprezzabbli l-kelma tiegħek. Għalina smajna Salm 191 u issa wkoll paragrafu ieħor. Grazzi missier tal-li inti mxejt magħna bit-tjieba kbira. Kellimtna u tridna mulej li ikollna widnej li jisimgħu. U qal priċettiva sabiex nilqgħu minn għandek il-bontà, il-ġid li inti lest li tagħnina bih. Nitolbuk mulej biex tatina l-ispirtu li kellha Marija, oħt Marta, li meta inti żorta fid-dar tagħha, warbet kollox, poġġiet ma' riġlejk u sematek titkellem u tpaxxiet bil-kliem ta' fommok. Għaliex rat li inti l-mgħallem tagħha. Għamel mulej li aħna wkoll nirrealizzaw li inti l-mgħallem tagħna. U nirrealizzaw b'tal mod u manjera il-kelma tiegħek tkun effettiva fina minn ġurnata l-oħra. U dan tolbuh għall-glorja tiegħek stess. Amen. Jiena sa nipprietka dalodu. U intom ħadd twedduni xi ħaġa li meta tmur d-dar taqraw Salm 119 kollu kemm. Okay? Taqrawh bil-pawża, b'riflessjoni, taqrawh bit-traduzzjoni li tiftijem. Għaliex Salm 119 huwa il-fus nistgħu ngħidu tal-iskrittura kollha. Fis-sens li huwa l-impetu, il-forza li għandna bżonn biex aħna l-iskrittura nżommuha bħala imprezzabbli fil-qlub tagħna. Is-Salm kollu kemm hu meta tmorru d-dar u taqrawh impressjonakom bil-ħsieb li l-Bibja fija kull ma huwa meħtieġ għalina għal ħajja u għatjieba. Kull ma Alla jridna nkunu nafu spiritwalment biex aħna nissaħħu fil-relazzjoni tagħna miegħu jinsab propjament fl-iskrittura imbagħadza. Is-Salm attwalment huwa għandna dan il-raġel tajjeb illi qiegħed jitkellem mal-Alla. Qiegħed jittob il-Alla kultant ngħidu tajjeb li titlob fit-tul ukoll. Speċjalment meta nkunu fil-privat tal-kamra tagħna, tajjeb, hemmhekk għandna l-isbaħ opportunità li niftħu qalbna ma' Alla. U dan il-salmista hawnhekk qiegħed jitpaxxa, qiegħed jaraf qed jirrealizza x'teżor imprezzabbli Alla tagħna fil-Bibja imqazza. Is-Salm, tas-Salm 119 juża diversi kelmiet biex jirreferi għal Bibja. Jirreferi għalija bħala liġi, Tora, li tfisser istruzzjoni jew rivelazzjoni, testimonjanzi, modijiet, preċetti jew ordnijiet, statuti jew digreti, kmandamenti, ġudizzi jew ordinanzi, kelma, u wkoll hemm il-kelma kelma li tfisser weda. Pa meta jien ngħidlek nagħtik kelma li l-ħamis ħa niġi miegħek. Xi tfisser di? Inwedek li l-ħamis se niġi miegħek. Da kollu tajjeb Is-Salmista jurina kemm aħna jeħtieġ illi
nħallu lil Alla jiggverna fuqna. Għax aħna kreaturi tiegħu, u għamilna, u jifimna l-aħjar, u jaf x'għandna bżonn l-aħjar. Is-Salm jurina li aħna maħniex autonomi. Autonomi ġifieri li inti taħseb li inti liġi għalek innifsek. Li inti jidirlek illi skont il-ħsieb illi inserta ippoppja ġo moħħok inti kapaċi tagħmel dik il-ħaġa. Il-bniedem ilu ibati minn din dad-difett serju minn du Adamu għaf id-dnub. Alla għallu mill-siġra kollha tal-ġnien tista' tiekol, imma mis-siġra tan-nofs, is-siġra tat-tarif tal-ħażin u t-tajjeb tikolx minnha. Alla qed jurih illi ora tajtek il-libertà imma ftakar illi ħajtek hija taħti. Illi jien għandi ħakma u dritt fuqek. Il-bniedem illum nisija din. U jaħseb illi jista' jagħmel dak li jfettillu u dak li jiddeċidju mingħajr ħadd ma jindaħallu. Il-Kristjan ma jirraġunax hekk. Il-Kristjan jgħid li Alla għandu l-jed fuq ħajti għax hu ħalaqni u aktar minn hekk għax hu fdieni permezz tad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Aħna doppjament Alla. Kemm bil-ħolqien, tajjeb, kif ukoll bil-fidwa ta' Ġesu Kristu. U allura ma rridux naqgħu llum il-ġurnata qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn kulħadd jagħmel dak li jidhru tajjeb f'għajnejh. Kien hemm żmien fl-antik il-Bibja titkellem dwaru fejn kulħadd kien jagħmel dak li jidhru tajjeb f'għajnejh fi żmien l-imħalfin. Jekk tara l-ktib tal-imħalfin huwa hija ġrajja ta' niket, il-poplu in ġenerali tajjeb kien jagħmel skont id-deċiżjoni tiegħu, skont kif jidhru l-aħjar. U dik hija traċedja, hija saħta fuqna meta aħna ma narfux illi Alla li fil-bidu ħalaq is-semawt u l-art ħalaq ukoll lielna. U għamilna fuq xbija tiegħu u jaf illi u jridna nkunu nafu illi mingħajru ma nistgħux niffunzjonaw, ma nistgħux ngħixu il-ħajja mimlija, il-ħajja ħinja illi Alla iridna illi ngħixu fuq dil-art. Bħala preludju, bħala ħanidu hekk l-adba għal lena eterna li Alla ħejja għal dawk li jħobbuh. Sidna Ġesu meta mexa fostna fuq l-art għallem u għallem u għallem. Però u kien hemm nies brav fi żmien oħrajn qatt ma kwota l-ħadd. Jiena nħobb naqra ħafna kotba u ħafna mill-awturi jikkwotaw x'qal Luteru, jew x'qal Wistin ta' Ippona, jew x'qal ħaddieħor fl-antik. Ejn kollu jagħmluha. Ġesu qatt ma kwota l-ħadd. Ħlief il-Bibja. Ħlief il-Bibja. Il-Bibja jikkwota u jikkwota biex bħala awtorità għandha awtorità daqsu. Issa kif kien jgħallem Ġesu? Meta priedka l-priedka tiegħu fuq il-muntanja, in-nies dbelħu jgħidlek għax kien jgħallimhom b'awtorità u mhux bħal iskribi tagħhom. Kif jgħallem Ġesu? Intom smajtu li ngħad lin-nies ta' dari, ħobb il-proxmu tiegħek u obbot il-ladu tiegħek, imma jien ngħidilkom. Jiġifieri issa insew x'ingħad qabel. Isimgħu minni. Il-kelma finali nagħtilkom jiena. Tkellem b'awtorità divina. U meta kwota l-Iskrittura, ikkwota bħala l-verbum dei. Ikkwota bħala l-kelma t'Alla. Leon Morris jgħid l-uniku ktieb għad kwotat minn Ġesu kien il-Bibja. U għamel hekk mhux bħala bażi għad-diskussjoni, imma biex jiddeċiedi l-punt. Meta kwota lill-Farizej jew l-dixxipli tiegħu, ma ħan niddiskutuha flimkien u naraw kif ħanas le. Ikkwota la darba l-Bibja tajtek full stop. X'taħseb dwar id-divorzju saqsewh? U Ġesu qallhom x'taqraw fl-Iskrittura? X'kitbilkom Mosè? Il-punt ta' riferiment ta' Ġesu meta kwota l-Iskrittura kien bħala l-awtorità finali għad-dixxipli tiegħu. Tajjeb? Mela,
Daqsan 119 prattikament huwa ħajdu hekk qed jagħtina inċentiv, qed jerġa' jfakkarna kemm ta' bilħaq neħtiġuha il-kelma talla. Sewek inti adult, xieħ, żagħżugħ, tifel ġkejken, vers disa. Kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja? Billi jżomma skont kelmtek. Nafu, aħna jien għaddejt miż-żogħżija, u ż-żgħażagħ jafu kemm huwa perjodu ta' taqlib, turbulenza, tibda ssir konxu tiegħek innifsek, issa ma għadikx dipendenti daqstant fuq il-ġenituri tiegħek, vista, panorama sħiħa mifruxa quddiemek, vera, qed timmatura. U allura kapaċi iż-żgħażagħ ikunu ħajdu hekk ikunu assaltati b'ħafna tiġrib. Il għaliex jafu li hemm ħajja qudiemhom però m'għandhomx esperjenza. Għax jistgħu ħarġu mit-tfulja tagħhom. Però hawnhekk l-awtur jagħtina din l-idea, anzi hija aktar minn idea. Huwa prinċipju li ta' bilħaq jaħdem. Kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja mingħajr ma jitħabbel fl-immoralità, fiż-żena, fil-ħmieġ li toffri s-soċjetà. Kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja? Billi jżomma skont kelmtek. Billi jidderieġi il-passi kollha tiegħu fit-dawl tal-kelma imqazza tal-Alla. Qatt mu kmieni biex tesaq l-Iskrittura. Fatt il-Bibja tinkoraġġixxi lill-ġenituri biex jgħallmu l-biża' tal-Alla, jgħallmu triq tal-mulej li ċkejknin tagħhom u qatt mu kmieni biżżejjed. Tajtx ħatala 10 snin tit-tifla jew 5 snin. Ibda meta anke kważi ma tifhimx x'qed tgħidilha. Kif ġralu Timotju wieħed minn dawk it-tfal imberkin illi kellu kemm nantu Kristjana kif ukoll ommu illi Pawlu jgħidlu inti ilek minn żoritek taf l-Iskrittura mqazza li kapaċi tagħmlek għaref għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Nies bħal dawn illi minn kmieni net huma mitla tal-Iskrittura għax kellhom ġenituri jħobbuhom tant illi għalmu ilhom huma ta' barka tremenda. Timotju meta Pawlu ltaq miegħu sabu lest, sabu imħarreġ fl-Iskrittura u rrid jieħdu miegħu. U nafu kemm Timotju kellu ministeru effettiv fl-Evanġelju. Il-Bibja wkoll semmilna nies oħra illi minn kmieni kienu mħarġin fl-Iskrittura. Giuseppi, vera, illi avolja mbagħad ittieħed il-sif fl-Eġittu ma waqax fil-faħx u fiż-żena li kien ovvjament esposta għalija. Samuel, ommu minn qabel ma Alla ta' li ċkejken Samuel, għaltu jekk inti tagħtini tarbija, jien nagħtilek lura. U hekk għamlet. U ħaditu għand Eli, Samuel minn ċkunitu, u Alla kelmu meta kien għadu ċkejken. Meta qallu Samuel, u Samuel ħaseb li qed ikellmu Eli u mara għandu għajdli xi tridni, u għallu ma kellimtekx jiena, ma sejjatlekx, mur raġorrot. U Alla raġa kelmu Samuel, u raġa mar. U bat it-tielet darba għallu issa jekk jerġa' jkellmek għajdlu tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qed jisma'. Hija storja illi ġrat. Għandek Alla illi qed qiegħed isejjaħ leh tfajjel ċkejken biex jibda jaqdih bħala profeta tiegħu. Għandna wkoll il-David, Daniel illi ttieħed f'kultura totalment pagana f'Iżrael. Ma waqax għal ħama ta' għaliex għax kien imħarreġ fl-Iskrittura. Sħabu wkoll Sidrak, Mesek, Abednego. Ejjew ma nirraġunawx kif jirraġunaw n-nies ta' barra. Illi u le bil-fors jekk inti żagħżugħ bil-fors le tista' żomm triqtek safja billi tħarisha skont il-kelma tal-Alla. Għandna l-eżempju perfett ta' Sidna Ġesu Kristu, illi minn ċkunitu trabba taħt il-trobbija ta' Marija u Giuseppi, vera, illi sar tfajjel ta' 12 sena, kien imur magħhom għal festa f'Ġerusalem, hemmhekk tant kien preokkupat bil-ħwejjeġ ta' missieru tajjeb li baqa' fit-tempju. U tilfuh, wara 3 ijiem marru
U sabuh fit-tempju u għalilhom ma kontux tafu li jiena jeħtieġ ikun fid-dar ta' missieri. Thomas Watson il-Puritan jgħidilna l-Iskrittura hija l-librerija tal-Ispiritu Santu. Mek għandna librerija, qed tifhem? Librerija ta' kodba miktuba minn nies ta' Alla, però l-Iskrittura kollezzjoni ta' kodba 66 miktuba tul medda ta' 1500 sena minn xi 40 awtur differenti u l-Ispiritu Santu ta'homna biex ikun il-librerija tiegħu biex aħna nsiru qorrief biha. Kompli għajt Thomas Watson hija s-sinossi u l-ġabra ta' tarif divin u l-modell eżatt tar-reliġjon vera. Fiha l-kredenda, il-ħwejx li jmissna nemmnu, u l-aġenda, il-ħwejx li jmissna nipprattikaw. Fiha kollox. X'għandi nemmen l-Iskrittura twieġbek x'għandek temmen. Li hemm Alla Trinità, il-Missier li benu l-Ispiritu Santu, li mix-xejn ħalaq ismewtu l-art, li jagħmel il-bniedem fuq xbija tiegħu, tajjeb, li l-bniedem waqa' ribella kontra Alla, imma Alla wkoll ħaseb għal fidwa tagħna. Billi fil-milja ta' żmien bagħat il-libnu imwiet minn mara, imwiet taħt il-liġi biex jifdil dawk li kienu taħt il-liġi. Dawn huma l-ħwejjeġ li għandna nemmnu, ma wkoll Thomas Watson jgħidilna fija wkoll l-aġenda. X'inhi l-aġenda? U hekk għandek uffiċjali eżekuttivi tajb jiltaqgħu għall-kumitat u xi wieħed minnhom jgħid x'għandna fuq l-aġenda llejla. X'jiġifieri? X'jiġifieri x'għandna fuq l-aġenda llejla? Jiġifieri x'imissna nagħmlu? Għandek il-kredenda u l-aġenda. X'temmen u kif iġġib ruħek f'din id-dinja. Biex il-kelma tiswilna, biex il-Bibja ta' bilħaq tiswilna, rridu naħfnuha, rridu nagħmluha tagħna fil-ġewwieni tagħna. Faċilment tasal sal-widnejn mingħajr ma taffettwana. Vers 10 jgħidilna b'qalbi kollha jinfittixtek, tħallinix niġġerra mill-kmandamenti tiegħek. B'qalbi kollha, importanti din. L-istess bħalma meta Alla permezz ta' Ġeremija qalilhom u intom tfittxuni u ssibuni, weta sabiħa din. Però fiha kondizzjoni, jekk tfittxuni b'qalbkom kollha. Bniedem li huwa mxerred u imtajjar f'elf proġett ma jsibux il-Alla. Għaliex? Għax mhux qed ifittxu b'qalbu kollha. Din hija l-prijorità ta' ħajjitna f'dan l-omor qasir illi għandna. Omor li jiddetermina allura il-destin etern tagħna. L-infern jew l-amara tagħna malla fil-feliċità f'ismew iġ-ġodda u art ġdida illi huwa joħloq għal dawk li jħobbuh. B'qalbi kollha jinfittixtek, b'qalbi kollha, għandna dik id-determinazzjoni. Għax jekk inti ma timmirax tolqod żgur verak jgħidu, jekk ma timmirax tolqod żgur, tolqod ix-xejn. Tolqot ix-xejn. Għazman kif kun għaddejja għata safar u tispara bla doġġ, probabbilment ma tolqotx. Ma tolqotx. Approach bieret, jew approach ta' Kafka fl-iskrittura, mhu ħajħallihek ebda għalih. Ebda għalih. Rridu narfu illi la darba l-iskrittura hija tant meħtieġa għalina, irridu nfittxuha b'qalbna kollha. Rridu nwarbu ħin kuljum għalija. Kuljum. Mhux kuljum teresaq mal-mejda tal-ikel, jekk mhux darbtejn u tlieta. Ir-ruħ tagħna teħtieġ il-kelma. Teħtieġha. Eżdra l-qassis. X'jiena dwaru isimgħu din. Eżdra iffissa qalbu biex jistudja l-liġi ta' Jaħwe u jipprattika u jgħallem l-istatuti u l-ordinanzi tiegħu lill-Iżrael. Beda biex iffissa lil qalbu. Qalbu qal hawn irridek quddiem il-kelma t'Alla. Irridek issir tafa, irridek tlaħħama fik. Jistudja l-liġi ta' Jaħwe. Kemm tiskanta n-nies jistudjaw, tiskanta, fuq kollox jistudjaw. Il-Kristjan għandu jinġibet l-liġi ta' Jaħwe u jibda jipprattika. Biex u jista' jgħallim għal ħadd ieħor, hemm hu d-dixxiplu.
mhux biss mirbuħ bl-Evanġelju, imma wkoll qiegħed ikun effettiv fid-dinja li fiha l-appoġġjih. Ridu wkoll kif aħna nersqu l-Iskrittura niddependu fuq Alla, l-Ispiritu Santu li iżommna milli nisvijaw. Għalhekk jgħidu vers 10 tħallinix niġġerra. Tħallinix niġġerra, to wander. Bħal naġa illi titlaq mill-merħla. In-naġ għandhom dil-ħabta. Għandhom bżonn raj, għandhom bżonn xi ħadd li jipproteġihom mill-pup. U dan l-awtur qed jgħid tħallinix niġġerra. Għax fina by default hemm din il-ħaġa li noħorġu barra mit-triq nisvijaw. Nitilquh il-Alla. Talba eċċezzjonali, talba meħtieġa. U allura hemm konnessjoni qrib bejn tagħmel l-almu tiegħek, iva, taqra, tistudja, qed tagħmel l-almu tiegħek, qed tuża r-riżorsi. Imma wkoll taf li hemm bżonn l-assistenza tal-Ispiritu Santu. Hemm bżonn l-Ispiritu Santu jassistik. Mhux biss biex tifhem il-kelma, imma biex attwalment dik il-kelma titrasformak. Tibdlek. Rumani 8:13 jgħidilna għax jekk tgħixu skont il-laħam se jkollkom tmutu, jekk se tqogħdu regolament iċċedu għall-blieba tad-dnub se jkollkom tmutu. Imma jekk bl-Ispiritu Santu qed toqtlu l-prattiċi ħżiena tal-ġisem għad tgħixu. Kif se jnaxxi noqtol il-prattiċi ħżiena tal-ġisem li huma ir-rejba, il-kburija, l-idolatrija, is-supervja, iż-żena, kwalunkwe ħaġa. Bl-Ispiritu Santu. Bl-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu huwa l-awtur tal-Bibja u hu wkoll illi japplika ħielna fil-qalb tagħna. L-awtur ta' Salm 119 ikompli jgħid kelmtek jiena ħbejt f'qalbi sabiex ma nidnibx kontrik. Wow. Hawnhekk għaraf ta' bilħaq prinċipju importantissimu. Kelmtek jiena ħbejt f'qalbi. Mhux fil-but, mhux fuq l-iskaffa, mhux fuq CD, tal-affarijiet kollha nużawhom. Imma dawk huma b'istrumental biex il-kelma naħbuha f'qalbna. Issir parti minna, parti integrali minna. U x'jiġri jekk nagħmlu hekk? Ma nidnibx kontrik. Iżommna il-bot minn kwalunkwe diżubbidjenza. Aktar ma tkun esperjenzjat fil-modja Alla, aktar taf kemm għandek ħabta bl-ignoranza u t-traskuraġni tiegħek, illi tidħol fis-qaqien li ma jwaslu mkien. Din hija rridu kull darba naqassu, rrid inżomm li nnifsi fit-triq id-dejqa, vera? Għaddejna mhix tadba d-dejqa, irrid inżomm ruħi fit-triq id-dejqa. U allura tajjeb taqra l-Iskrittura, tajjeb taqra mqar kapitli sħaħ kuljum, mhux kulħadd għandu l-istess abbiltà u l-istess opportunità, vera. U tajjeb ukoll timmemorizza. Hawnhekk darba għamilna eżerċizzju fit-tul għal sena sentejn. Nippruvaw ntambruha fina nfusna kemm jeħtieġ l-Iskrittura nitalmuha bl-amment, versi magħżulin baqal illi joħdu għalija. Pereżempju l-ewwel Korintina 10:13, ebda tiġrib ma ġi fuqkom li f'dak li komuni għal kulħadd. Imma l-huwa fidil u ma t-tiġrib jiftilkom bieb biex tkun tistgħu teħelsu. Kwalunkwe vers li inti tgħid dan irridu għalija, rrid naħbih f'qalbi. Għax kapaċi iżomni vigilanti kontra il-tentazzjoni. Għala tajb timmemorizza iva. Imma mhix kwistjoni ta' intelligenza jew memorja fl-aħħar mill-aħħar. Mhix kwistjoni ta' intelligenza. Imma kwistjoni x'qalb għandek għal Alla. Jal-qalb li s-servi ta' dik il-kaxxetta li taħbil ġawra tiegħek fiha. X'inhi l-ġawra? L-Iskrittura. Jiena dwar Marjom Ġesu illi għaddiet minn dawk l-esperjenzi uniċi, vera, illi weldet li bentalla fid-dinja. Illi kien imnissel fil-ġuf tagħha
mill-Ispiritu Sant u dal-affarijiet kollha. Luqa mbagħad jgħidilna li Marija ħasbet dwar dal-ħwejjeġ kollha u ħbietom f'qalbha. Ħbietom f'qalbha. Meta il-providenzi talla u l-kelma talla naħbuhom fi qlubna, nfittxu nitalmu minnhom ta' bilħaq hemmhekk l-iskrittura ssir effettiva. U aktar ma tkun fina, aktar titfawar minna. Għaliex kultant ma niftħux ħalqna biex nagħtu testimonjanza dwar Ġesu Kristu. Għaliex ninsabu f'jakki wisq mill-kelma. Tiftaħ ħalqek, tgħid sentenza daqshekk, kollu tgħid għarf ħanipprova. Imma Ġesu qal mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom, vera? Mill-milja tal-qalb. Is-salmista jkompli jgħid b'xoftejja qed dwar l-ordinanzi ta' fommok, vers 13. B'xoftejja qed dwar l-ordinanzi ta' fommok. Għaliex? Għaliex il-kelma kien diġà ħbija f'qalbu. U allura fir-relazzjoni tiegħu ma' ħbieb, raba, x'għamel? Spontanjament kien isemmi iġib għall-attenzjoni tan-nies il-kelma ta' Alla. Affettwat minna u nnifsu irid jaffettwa wkoll lil ħadd ieħor. B'xoftejja qed ukoll dwar l-ordinanzi ta' fommok. U dan d-dinja sejħa tagħna x'vera. Li aktar ma aħna nitalmu, aktar insiru responsabbli li nagħmlu l-ħadd ieħor. Sewk ma' nies raba tagħna, ma' kulħadd kollha kemm aħna għandna l-isfera tal-influenza tagħna. Min għandu ftit nies iltaqa' magħhom regolarment, min għandu ħafna, tajjeb, irridu nservu biex nkunu dawl, niddu bħal kwiekeb f'sema mudlan għal-nies l-oħra. Irridu nagħmlu bħal m'għamel Indri meta iltaqa' ma' Ġesu, x'għamel l-ewwel ħaġa? Mar fittex il-ħuħ xmun u qallu sibna l-Messija. Vera? Fl-eċċitament tiegħu. Din hija skoperta eċċezzjonali, sibna Ġesu ta' Nażaret huwa l-Messija. Mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. L-istess ħaġa għamel Filippu. Filippu mar sab il-Natanael u qallu sibna l-dak li dwaru kitab Mosè u l-profeti. Ġesu minn Nażaret, bin Ġusepp. L-istess ħaġa għamlet is-Samaritana mal-ġirien tagħha. Meta Ġesu qalilha mur sejħel żewġek u arġa'ija li marret ħallit il-ġarra tagħha wara, imbagħad lin-nies qaltilhom sibt raġel illi qalli kull ma għamilt. Jaqgħu dan huwa l-Messija? Qalitilhom l-interess. Huwa żball kardinali meta aħna jidrilna illi nistgħu nitalmu l-Iskrittura għalina nfusna u nħalluha għalina nfusna. Le, l-Iskrittura nirċevuha biex bħalma rċevejnija b'xejn ukoll nagħtuha b'xejn lil ħadd ieħor. Kif għadna mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Għat-tajjeb jew għall-ħażin fommok jikxfek. Dwar xiex titkellem matul il-ġurnata. Futbol biss, vera? Jew dawn l-interessi li fl-aħħar mill-aħħar taqsar u ma ssib xejn. Sinjal ieħor li l-kelma hija f'qalbek, apparti li titkellem magħha ma' ħadd ieħor, hija li tagħmilha. Kultant irridu vera nerġgħu back to the basics. Nerġgħu lura għal dak li jenna nisimgħu ħafna dwaru. Għaliex? Għax faċilment ninsew. Hemm bżonn illi kif qal is-salmista b'xoftejja qed dwar l-ordinanza ta' fommok u fittex ukoll illi jagħmilha dik l-istess kelma. Ġabu l-Apostlu għandu enfasi kbira fuq l-importanza mhux biss nisimgħu ma wkoll li nagħmlu. Isimgħu. Imma intom għamluha l-kelma, obduha ġifieri, u mhux tisimgħuha biss. Għax altrimenti tkunu qegħdin tqarqu bikom infuskom. Għax hekk wieħed jisma' l-kelma u ma jagħmilx da jiġbaħ ir-raġel li ħares ġomera lejn wiċċu li twieled bih, ħares lejn innifsu u telaq u minnu fih nesa xi bniedem kien. Imma min ħares bir-reqqa ġo l-liġi perfetta, l-liġi tal-libertà u jkompli ħares fiha.
U mhux bħal wieħed li jisma' u jinsa. Imma li jagħmel l-emil dal-bniedem huwa mbierek fl-emil tiegħu. Dal-bniedem huwa ta' bilħaq vantaġġjat, huwa ta' bilħaq igawdi bis-sima ta' Alla fuqu. Vers 12, is-salmista jgħid imbierek intosit, għallimni l-istatuti tiegħek. Għallimni l-istatuti tiegħek. Qed juri kemm jinsab dipendenti fuq Alla, għaliex taqra bl-iswed fuq l-abjad mod. Però jallimirek Alla nnifsu l-awtur tagħha huwa mod ieħor. Wieħed Puritan jgħid ħanaftakarrix eżattament, jgħid ħafna jisimgħu il-kelma ta' Kristu. Imma ftit jisimgħu il-Kristu fil-kelma, xi ħaġa hekk. Ħafna jisimgħu il-kelma ta' Kristu. Imma ftit li jisimgħu il-Kristu fil-kelma. U dik hija l-essenzjali li nisimgħu lil Kristu isejħilna, jiddereġina, isostnina bil-kelma tiegħu. Imbierek intosit għallimni l-istatuti tiegħek. Għalhekk l-Apostlu Pawlu meta kienet l-Efesin li kien qatta tal-inqas sentejn magħhom. Sentejn jevanġelizza, jippriedka, jgħallem f'dil belt kbira u maġġuri ta' Efesu. Bad ħafna snin wara kitbilhom ittra l-Efesin. Tajjeb? U qalilhom jiena nilwi l-kubtejja quddiem Sidna, quddiem Alla u Missier Jesu Kristu biex jagħtikom spiritu ta' den u rivelazzjoni ħalli tarfuh aħjar. Ħalli l-għajnejn ta' moħħkom ikunu mdawlin. Ħalli tifhmu x'inhu l-wirt tiegħu fost il-qaddisin. Ħalli timtlew bil-milja kollha tal-Alla. Pawlu għaraf illi wieħed jista' jisma' u jitlaq. Hemm bżonn l-Ispiritu Santu illi jissiġilla il-kelma tiegħu fil-qlub tagħna. Hemmhekk imbagħad tagħmel id-differenza. Hemmhekk tagħmel differenza. U x'jiġri meta nibdew nidħlu fl-Iskrittura nozzu fiha, l-Iskrittura tibda tniktek ukoll, fis-sens li tibda tikxfek, tibda tesponik, tibda tinduna bil-fallimenti tiegħek, turik il-viltà tad-dnub tiegħek stess, tikkonvinċik. Imma mbagħad titferħek. Għaliex? Għax bħalma Alla jakkużana bid-dnub li tbedna minnu, Alla wkoll joffrilna l-maħfra tiegħu. Joffrilna l-maħfra tiegħu. Joffrilna illi libisna bl-abjad, bil-libsa perfetta ta' ibnu Ġesu Kristu. Iva, l-Iskrittura tikkitna imma wkoll tferraħna. Iżajja jittefarġu, jifarġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kelmu bil-qalb lil Ġerusalem u nidula l-żmien tal-jasar tagħha għalaq li nħafer il-ħażen tagħha għax ħadet minit il-mulej darbtejn għal dnubieta kollha. Alla tifakkar Ġerusalem belt ħażina, imma Alla ħafirlek. Alla ħafirlek. U allura tajjeb illi nersqu lejn l-Iskrittura mqazza b'mistennija, b'antiċipazzjoni illi finalment se tferraħna. Finalment se tagħmilna ta' bilħaq nies imbierka. Jiena fraħt fit-triq tat-testimonianzi tiegħek. Daqs li kieku fir-rikkezzi kollha jgħid vers 14. Jiena fraħt fit-triq tat-testimonianzi tiegħek. Kemm feraħ? Well, in-nies tiskanta b'xi jfirħu. Vera? Tgħid b'rispett tgħid daboloħ, bekk qed jifirħu. Araw x'differenza tas-salmista. Qed nifraħ bħalli kieku għandi r-rikkezzi kollha. Inkredibbli. Kif jitkellem huwa bniedem imqanqal, huwa bniedem illi jaf il-valur ta' mixja intima mal-Alla permezz tal-kelma tiegħu. Aktar tard pereżempju jgħidlu li għajnejja jarmu xmajjar ta' dmuħ għax in-nies ma josservawx il-kelma tiegħek. Għaraf illi dak li huwa tajjeb għalih huwa tajjeb ukoll għal ħadd ieħor. U ħadd ieħor qed ifalli milli jaraf il-triq tal-mulej. Qed jarmi xmajjar ta' dmuħ. Bniedem affettwat. Bniedem esperjenzjat, bniedem li qed jgħix il-fidi tiegħu. U allura isimgħu kif jagħlem mbagħad l-istanza, vers 15 u 16. Jien se nimmedita fuq il-preċetti tiegħek u nistma' triqatek. Jien se nitaxxa bl-istatuti tiegħek
jien mhux se ninsa kelmtek. Innotajtuha hemm 3 se. Jien se nimmedita, jien se nitaxxaq, jien mhux se ninsa kelmtek. Futur. Qed jitkellem se jagħmel fil-futur. Huwa tajjeb, iva, l-idea li aħna nistudaw lil nfusna biex inkun determinat, inkun fiss. Mhux bħal bin-nur illi ndur ma' kurrieħ, imma li nkun fiss f'direzzjoni waħda. Min ta' bilħaj beda jaqdi lill-Alla jkun aktar u aktar riżolut biex ma jħelli xejn nitelfu mill-mira tiegħu xejn affattu. Smajna bil-famuż Jonathan Edwards, issa minn qed jiġi l-erba' il-teologu l-pastor ta' Enfield fil-seklu 18 fl-Amerika. Teologu kbir, imma tajt ma kif sar daqshekk kbir, kif Alla ħadem tant konverżjonijiet permessa dar-raġel Jonathan Edwards. Well, mintu kien għadu żagħżugħ dar-raġel, taf x'għamel? Kiteb 70 riżoluzzjoni. X'beħsibu jagħmel mhux għada, matul ħajtu kollha. U kien joħodhom bis-serjetà dar 70 riżoluzzjoni u kien jaqrom darba fil-ġimgħa biex ifakkar lilu nnifsu dawn huma l-miri ta' ħajti. 70 riżoluzzjoni. Numru 28 tajt hekk. Nagħmel riżoluzzjoni illi nistudja l-Iskrittura jum wara jum b'konsistenza biex niskopru nintebaħ illi qed nikber fit-tarif tagħha. Forsi mhuwiex il-waqt li tagħmlu 70 riżoluzzjoni bħal Jonathan Edwards. U forsi qas tagħmlu 12. Imma għamlu din riżoluzzjoni. Għamluha nitlobkom. Illi jum wara jum b'konsistenza taqbes ebda jum. Taqbes ebda jum. Meta t-tabib jagħtik kors ta' antibiotiċi, ma tistax taffordja li taqbes jum. Jekk għallek tittoħodhom 3 darbit kuljum dawk il-pilloli. Ħudhom 3 darbit kuljum għax huma għalik fil-każ tiegħek. U l-Iskrittura hija hekk, hija l-ħajja tagħna, hija l-ħajja tagħna. Meta Mosè lin-nies ta' Iżrael qiegħed qudiemhom il-liġi talla. Bis-saħtiet u l-barkiet tagħha, saħtiet għal dawk li jabbandunawha, barkiet għal dawk li osservawha b'qalb umli. U għalilhom illum jiena poġġejt qudiemkom il-ħajja u l-mewt. Għażlu l-ħajja biex tgħixu. Għażlu l-ħajja. L-Iskrittura tgħajjixna. Dejja riżoluzzjoni eċċezzjonali, nagħmel riżoluzzjoni nistudja l-Iskrittura jum wara jum b'konsistenza biex niskopru nintebaħ li qed nikber fit-tarif tagħha. Irridu nikbru, irridu nkunu aktar effettivi, nistgħu nibdew minn hemmhekk. Jekk għandkom bżonn għajnuna, tafu fejn tistgħu tfittxuha, kellmuni, kellmu Joseph. Riżorsi għandna llum il-ġurnata, ningrazzjaw l-Alla. Ħafna għandna riżorsi. Kif se nibda nistudja l-Iskrittura? Kif se nibda nidħol fiha? Minn fejn għandi nibda, vera? Għaliex il-prova tad-dixxiplar tagħna hija li l-Ġesu mhux biss nisimgħu jkellimna imma attwalment li naslu għal ubbidjenza evanġelika. U dik l-ubbidjenza jixraqilha li kollha pledge minn għandna li jiena nagħti pledge, illi jiena nagħti kelma, illi rrid nissaħħaħ fil-kelma, irrid nagħmilha tiegħi. Irrid nagħmilha tiegħi. Mhux billi nixtri Bibbja u nikteb ismi hawnhekk u daqshekk. M'għandek xejn hemmhekk. Xi ħadd qal Bibbja li qed taqa' biċċiet normalment issiba ta' wieħed li hu b'saħħtu fil-fidi. Il-fatt l-importanza li nagħmlu riżoluzzjoni. Kif tkellem das-salmista, jien se nitaxxaq bis-statuti tiegħek. Jien se nimmedita fuq il-preċetti tiegħek. Din oħra li timmedita mhux taqra bil-ġirja bħalma taqra gazzetta jew reklam. X'effett ħajħalli. Imma meta tixtar il-kelma. U qed jgħidlek pereżempju fenna fjena illi
kull min ħares l-mara biex jixtieqha ikun diġà kommetta adulterju kontra tagħha. Jekk qed tkellmek, dak li ħsieb qed ikellmek, allura x'azzjoni ħanieħu jiena? Vera? Jien se nimmedita fuq il-preċetti tiegħek. Bħal-l-ikel indigest li inti taħtfu. Probabbli mhux tal-li ma jagħmilek ġid, tal-li jagħmilek id-deni. L-istess ħaġa l-Skrittura. Irridu nirriflettu fuqha. Altrimenti ruħna tibqa' mhix mitmuqa. Il-meditazzjoni hija eżerċizzju tal-moħħ purament spiritwali, illi mhux b'indolenza u lanqas b'bżulija miġnuna. Dawn jekk inti għażżien ma tasal imkien, jekk inti mbagħad mill-estrem ieħor tant bieżel li sibħin għal kollox isibħin. Imma li tidħol nofsija jew sija biex taqra kapitlu, tirrifletti fuqu u titlob lill-Alla ma ssibx. Ħajja maqluba rasa l-isfel vera. U għal-ġieħna l-istogra ma sejruna li nafusna kristjani. Forsi hemm bżonn riforma, hemm bżonn taqliba radikali fil-ħajja tagħna. Meta Alla kellem il-Ġoswe, meta ħatru mexxej fuq il-poplu tiegħu qallu dal-ktieb tal-liġi ma jitbiegħed qatt minn fommok. Iżda ħseb fuqu nar u lejl biex tagħmel skont kull ma hemm miktub fih, għax imbagħad inti tirnexxi f'kull ma tagħmel u jkollok ir-risq. Nar u lejl. Illi nżommu lina nfusna intiżi, nikbru fit-tarif tal-Alla permezz tal-kelma tiegħu. X'attitudni għandek lil kelma tal-Alla? Tixbaħ lil di tas-salmista forsi le. Ma nistgħu nibdew. Vjaġġ 1000 mil jibda bl-ewwel pass. Ħadd m'għandu jaqta' qalbu. Alla jridna nsiru dixxipli ta' Ġesu. Id-dixxiplu mhux ogħla mill-imgħallem tiegħu, imma wara jkun imħarraġ mill-imgħallem tiegħu isir jixbħu. U dak huwa għan Alla għalina l-koll. Tixtiequ dal-approach illi l-kelma issir ħajja fik u bija tgħix, x'passi se tieħu? Iktib li dik l-email, ċempilli, nitkellmu. Naraw kif nistgħu naqbdu triq li r-roti jibdew iduru. Li ma nibqgħux ikkakmati fejn konna. Alla ta' bilħaq iridna illi navvanzaw. Iridna nagħtu quddiem. Iridna li Kristu jiddi fuqna tal-mod maniera illi l-ħajja tagħna tkun l-aqwa assigurazzjoni illi Kristu ta' bilħaq irxoxta mill-imwiet u issa hija tirrenjanti fuq il-ħajja personali tagħna.